George Cremona, l-Għodwa t-Tajba, grazzi tal-li inaqat maħna dal-Għodu. Grazzi mil-ġit tal-istadina. Bid-bissima, bid-bissima, dikid bissima sabiħa ta' George Cremona. Għanna ritratt tijek għattaċċetta l-Award, għandek bissima radjanti. Sinċerament, fissala kont għet niktef lilek, u anka kont għet niktef l-Delin u l-ġenituri tijaj. U sinċerament, dak il-ħin ma stennejtiex, ġifri u meta għet nejt ma stennejtiex, mux bik li xie, għamil ġivri fil-fat meta t-lajt anke namel il-messaċ, il-nis naħseb indunaw, għax malli jett minni xett nir-reċ ta' ġivri s-salam t ċapċa għax ġivri. Mela, ħanet fawda xej kollox kontest. Tmim il-ġimma ġab miegħu l-awards li huma awards annwali. Fil-fat din kienet 30 edizzjoni tal-ġurnalizmu marbuta fil-fat jorganizzawh l-IGM u kienu awards verament sbieħ din is-sena wkoll. Dejjem jisom jitilgħu skala. Vera. U matul dan l-avveniment jingħataw awards partikolari għal xogħol f'ġurnaliżmu differenti. U inti irbaħt wieħed minn dawn l-awards. Ħan nitkellmu fuq dan issa, mbagħad nitkellmu anke fuq l-oħrajn għax inti dan huwa t-tielet wieħed għalik, George. X'kien ovvjament l-award huwa relatat mal-programm tiegħek li x'għandar fuq Calypso Radio il-Hot 1 of Sinar, Ngħidu Kelma l-ħadd filgħaxija. Jiena fl-intervent li għamilt fil-programm tiegħek il-ħadd li għadda fej ovvjament ikkongratulajtlek għax dan huwa wkoll l-ewwel award nazzjonali li rebaħ Calypso Radio għalkemm il-kumpanija li tmexxi konna rbaħna wkoll award ieħor nazzjonali li qiegħed proprju wara jkemmek tal-social media campaigns. Però l-Calypso Radio dan huwa l-ewwel award nazzjonali. U jiena qed il-ġurnaliżmu għax ħafna nies jgħidu lek imma l-ġurnaliżmu ġorġ għandhom x'jaqsmu flimkien. Imma l-ġurnaliżmu huwa rakkont ta' nazzjon. U dan huwa dak li tagħmel int fil-programm tiegħek. Fil-fatt anke fil-kummenti tal-ġurija li jinsabu fuq il-ktieb li tqassam fis-serata, dak kien li rebbaħ il-programm Ngħidu Kelma. Insellem il dawk kollha nnominati li kien hemm propju anke l-finalisti l-oħrajn li kien hemm fil-kategorija, imma l-ġurija għamlet ċara li Ngħidu Kelma wassal messaġġ li anke l-bniedem ta' triq għandu storja li tammin nesplorawa. U dak huwa wara kollox, għamsi fuq kollox, l-iskop nifsaħar konna fuq dil-istess mejda meta inti jgħidlek li il-programm nsemmuh Ngħidu Kelma. U jien nammetti dakinhar ma fimx il-konċett għal xiex konna sejrin. Imma mbagħad il-mod kif żviluppajna l-programm vera huwa l-esperti jidħlu. Però, għax jinna minn li finalment dak li jistajtek espert ma nistax intiħjien li minnix fil-qasam, imma l-espert huwa wkoll is-sostanzjat mill-istorja propja ta' dak li hemm minn barra. U dak huwa l-programm Ngħidu Kelma. Eħe, għandek raġun, jiena nħobb meta nipprova nispjega l-programm tiegħek għax għajjem ħafna interess u ġieli nkun niltaqa' ma' nies kontinwament jgħidu li jisma' insegwi dak il-programm. U ma ninsawx dan huwa l-unika programm tax-xorta tiegħu fuq l-istazzjon tagħna u fil-fatt konnilna qed nitkellmu jiena u int dwar x'jista' jsir ukollox u bdejt ngħidlek ismar dun sibu ħin adattat u programm li jtik li jżomm manka ma' din il-linja. Però naħseb irnexxilek tibbilanċja mhux biss il-fatt imma min għex il-fatt u kif għex il-fatt. Ġifieri jien naf jekk qed nitkellmu l-mezzi ta' trasport li kien wieħed mill-programmi. Tibda titpaxxa, jiena ġi nqbad fil-karozza George, nkun sejr mipposta li uħor il-ħadd. Nibda nisma' l-programm. U tispiċċa sib ruħek ipparkjat wasal fejn għandek tasal u ma tistax toħroġ mill-karozza. Ħassir taf x'sejjed ta' wara. U dak ir-rakkont sabiħ li rnexxilek toħloq permezz ta' dan il-programm. Li huwa anke fuq livell soċjoloġiku wkoll għandu valur naħseb jiena. Fil-fatt xi ħaġa li qed in-nies qed jirrepetu bħala feedback. Huwa li qisha enċiklopedija audio mimlija fuq l-audio li u din jgħiduha ħafna n-nies li kieku dawn mhux qed jissemmew f'dal programm jgħaddu snin u jintilfu. Jiġifieri fil-fatt kien hemm nissuġġerili isma' għaddu kopja anke lill-Meletensa tal-Università biex dawn jibqgħu għax il-qudiem u naħseb hija idea sabiħa ħafna għax dak li qed jgħixu n-nies. Li aħna nkunu riċerkajna ħafna qabel, imma xorta tiskanta
tibqa u kol tgħid ara di ma kon nismajni għajod iġri dak huwa sabiħ għax letteralment qed tisimgħu n-nies. Għandna proġett u ġew konna ġab dejna parti minnu ovvjament limitati bħalissa ħafna bejn resorsi u ħin eċetera. Però il-ħsieb huwa li daw ikunu qegħdin online fuq platform internazzjonali u diġem xi ħaġa wkoll bipprova biex ikunu aċċessibbli għal kulħadd tal-istess raġuni preċiż li semmejt int. U għalhekk għandu r-repeat tiegħu anke dak. U fil-fatt nerġa' ngħid grazzi lilek u l-direzzjoni kollha kif qed anke kif qed anke narrissibt li għadda għax bla dubju ta' xejn dan huwa sforz kollettiv li jinvolvi litteralment ħafna nies u ħafna ħin. Jiġifieri jien illum meta nitla' pereżempju l-università. U l-meletensi għax ħin jarawni fuq xi ġenwod il-ġimgħa x'ħanfittxu. Ġifieri tieħu pjaċir illi mhux programm li tiġi u tpoġġi bil-qiegħda u tibda. Imma ġifieri u da grazzi mhux għali imma għal ħafna nies. Dan it-tielet award tiegħek u x'hekk. Ekku. Però kont vera emozzjonat. Ħanajlek għaliex kont emozzjonat. L-ewwel qabel kollu għax kif kont qedlek, jiena lilek kont qedlek illi ovvjament ħajkun hemm dawn l-awards. L-ewwel nett għal raġuni illi hija l-ewwel darba ta' Calypso. Sinċerament qed ngħid, jiġifieri jiena hawnhekk in pratikament sena u ftit ġimgħat. Imma ritt illi kif intu d-direzzjoni hemm intu fija. Jiena ritt isni ngħidilkom grazzi. Jiġifieri bda, kien riskju għax ovvjament ma konx naf u sinċerament sal-aħħar sekonda x'jienu tiela qed isma' issa jiena x'irrid nagħmel vera aħna rbaħna. Jiġifieri u fil-fatt dik kienet ir-raġuni li emozzjonajt ruħi. It-tieni ħaġa kien ukoll is-sena l-oħra irbaħt l-istess kategorija. Jiġifieri dan ifisser li tipo isma' tgħid Ara, soddisfazzjon dak il-ħin hekk għadha, grazzi mhu lejli qagħdna hemm. Ġiri fis-sens isma' li għajna fl-istess livell jew tlajna ftit iktar. Fatt ta' min jirringrazzja l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li jorganizzaw daw l-awards u forsi wieħed ma jindunax kemm importanti għax daw l-awards dej set kif taqba' tgħid l-istandard. Vera każ. Ir-radio huwa mezz differenti bħal ma huwa differenti t-television, bħal ma huwa differenti insomma mezzi ta' xandir oħrajn. U l-ewwel jien qabilt kważi kollox miegħek, fl-biċċa żgħira ma qabilx miegħek, illi meta qed tisma' ir-riskju mhux riskju li bil-programm, jien illa nafek ħafna snin, George. You were as your bet kif jgħidu l-Ingliżi, ġifieri jiena naf kemm inti tieħu l-programmi tiegħek bis-serjetà, naf kemm tipprepara minuta minuta kull programm li għamilt kemm li nafek. Nista' nidħol taħt il-mejda. Le, għax hija realtà, għax ħanek x'inhi min-naħa l-oħra, ir-riskju li tqiegħtil xi ħadd wara l-mikrofnu huwa għoli ħafna. Allura jrid isir vetting so qabel ma jibdax dana jekk inti qiegħed bil-mikrofon lilek teknikament ħadd ma joqfek milli jien naf taftad, naf niġi jenna jtisma ma fittix bizzejet fuq kemm importanti l-maskri, biex ma għaxaċċajt naqbatu nivvinta xaħġa għall-argument. Taf, nafna hu zbal, għax zbal kullħat jiedu. Allora dejjem hemm riskju, speċjalment fuq mezz ta' xandir li huwa daqshekk personali u intimu bħal mu għar-radju. Però jiena nafu minn il-sorpriż xejn li irbaħ dan l-award. F'ċirkostanza xejn differenti mis-soltu wkoll għax ma stajx tkun maħbieb jew ma' familjari madwarek. Sfortunatament id-dinjek. U xi ħaġa li qed tissemmi inti wkoll di tal-personali. Pereżempju nhar irħad l-għadda kellna l-programm fuq it-qala. U tinduna li ċampillek mara 54 sen ilu tilfet it-tarbija tagħha u ħasset l-għandha titkellem. Ġifieri dan u dik tabbin b'iktar responsabilità sabiħa. Illi jien il-ħadd flash hija ħanejda ġifieri mhux biex in-nies jitħassruni ta'. Il-ħadd flash hija wara l-programm x'in ikunu niżlem minn dattara x'jiena u delin. Inħossni sodisfatt imma jien, ġifieri litteralment li hekk ngħid lest. Għax huwa programm li tħetu. Mhux qed ngħid għajjin bidwejja, ta' ġifieri ġifunix ħaż sodisfatt imma tgħid lest. Għax ovvjament inti tħoss anke responsabilità ta' dak li qed jgħid ħaddieħor jiġifieri tittoqgħod tisma' u tixtar kull kelma u anke fejn wieħed imur żmerġ li u hemmhekk nerġa' nirringrazzja l Delin li tkun qed tissib il-mużika, tkun qed tagħmel ir-riklama x'ina jew ħanifoka, jew ħanisma', jew ħankun qed nagħmel dak kollu.
Tajjeb, George, il-ġenituri tiegħek. Qed jarawna dal-għodu, jiġifieri. Mela żidna l-udjenza xi hemm mommi missier, hemm missier, qegħdin erba' hemm dan ikol. Win-nanna wkoll. Qegħdin forsi sitta seba'. Ikkomplimentaw aktar il-programm ukoll. Il-ġenituri tiegħi ovvjament jien qishom bħala l-ikbar segwaċi imma b'realtà kritiċi. Fis-sens ibda minn ħan il-bess għal x-senejt għal isma naħseb dak il-telefonata kienet daqxejn it-twal naħseb isma kem kien tajjeb dak il-kume u għal ħares ma jkunu ċek kif inti jinti wara kollox u kif jien jemmijak għax għalija il-fatt il-direttur tal-istazzjon jibgħatlek messaġġ jgħidlek isma proset ta' kemm kienet tajbija u isma dik għassara jien hemmhekk mhux qiegħed għawa l-proset biss. Imma ngħid isma' da qed tisegwi l-programm u anke l-ġenituri tiegħi nirringraċjahom meta kont iżgħar forsi ma kontx nifhimhom, jiġifieri għax ovvjament ngħid imma illum ngħid illum ngħid ħan nixtar dak li qed jgħid. Ngħidlek għax ovvjament inti ringrazzjajthom fid-diskors tiegħek. Ekku, ovvjament minħabba l-COVID bħalissa ftit ħafna qed niltaqgħu għax fis-sajf konna niltaqgħu konna noħorġu barra. Illum qed noqogħdu ħafna iktar attenti imma kellha jrid qatt jasal dak iż-żmien li nerġa'. Mela, awguru mill-ġdid il-programm tal-ħadd li ġej, George. Mela, il-programm tal-ħadd li ġej ħajkun programm fejn ħankunu qegħdin nitkellmu fuq l-ismijiet tat-toroq tiegħek, jiġifieri inti l-isem ta' triq tiegħek x'taf fuqu. Ħajkollna magħna mistiedna lill-membru mill-kumitat tat-tismija tat-toroq. Ma nafx jekk tafx. Jiena ftit tal-ġranati li sirt naf bihom, ħajkollna l-dawk, ħajkollna wkoll intervista ma' postier biex ħan saqsuh isma it-toroq inti fixkluk meta titbiddel, meta jbidlulek iż-żona, kif titgħallimhom dawn? U l-aħħar intervista ħatkun interessanti ħafna wkoll. Ħajkollna riċerkatur dwar l-ismijiet it-toponomastika, l-ismijiet ta' postijiet li mbagħad jagħtu l-ismijiet lit-toroq. Għaliex pereżempju triq l-Armir. Tajjeb li ngħidlek ukoll illi bis-saħħa tal-Kumitat tat-tismija tat-toroq irnexxielna nakkwistaw il-lista tat-toroq kollha ta' Malta għawdex biex nhar il-ħadd jekk iċċempilli jintu tgħid li jisma' jiena triq tiegħi triq l-art snu. Li ħan għamlu huwa li ħan għajulek isma taf li triq l-art snu apparti ħazzabbar teżisti wkoll. U xi tfisser l-art snu? Jiġifieri bħal ma kien hemm tal-kunjoni. Interessanti immens, interessanti. Ħan nistennew lin-nies biex jgħidulna triq tagħhom x'jafu fuq hawn x'ma jafux. Mela, nhar il-ħadd li ġej? Mis-seba' sa l-10 ta' flaxxija. Mis-seba' sa l-10 ta' flaxxija live fuq Calypso Radio 101.8, suġġett interessanti immens. Interessanti ħafna tal-qiena dak il-kumitat iltqajt miegħu meta kont kunsillier way back konna ħan semmu triq. U ħadd minnha ma kien jaf il-proċedura għax kienet vera fl-ewwel ġimgħatejn naħseb tal-kunsill. U waħda għandna kif ma qabdu ddeċidu isem speċi nsemmuha triq George Cremona pereżempju. Għalinna s-segretarju eżekuttiv tex kemm beda jitħalna le dak l-ordu nipproponu l-isem. Ngħidu r-raġuni għalfej jiġifieri min kien il-protagonista triq jew kellha l-isem. Jiċċekjaw jagħmlu ħafna. Mbagħad nibatuh jagħmlu riċerka huma msieke minn jaf kemm jiċċifu smijiet assurdi. U jiena qed nara l-lista hemm ismijiet vera Halloween, jiġifieri għal nar il-ħadd għandna xalata. Tajjeb. George, grazzi ħafna. Grazzi lilek. U fis-semmitin kollu ta' Calypso Radio nerġa' nawguralek minn ġdid. Grazzi kbira tal-kontribut li tagħti u tal-ispazju li tagħti lis-semmija tagħna li jaqsmu l-arfin tagħhom. Jekk nista' ngħid sentenza tal-aħħar, grazzi meta qed ngħid grazzi lil Calypso għar-raġun li tiġi tagħmel programm u tħossu komdu dik kieku taf kemm tagħmel differenza u mertu tagħdilkom dita u għada. Tajjeb, grazzi ħafna għalilek, George, u grazzi u koll il-Dalina, naturalment. Nina għatmija.